Tul il-jum tal-erba nata bidu għall-operazzjoni tal-Unjoni Ewropea EUNAVFOR Med, jew kif inni magħrufa aħjar bħala Sofija. Din hija operazzjoni mirata li tidentifika l-imħuħ wara traffikanti tal-immigranti. Dan se jkun possibbli permezz ta' 6 vapuri tal-gwerra tal-Unjoni Ewropea u ajruplan Taljan. Ma dawn sal-aħħar ta' Ottubru se jingħaqdu 3 bastimenti oħra mill-Belġju, Slovenja u r-Renju Unit kif ukoll 4 ajruplani oħra. Dan se jgħin biex tissaħħaħ l-operazzjoni militari. L-operazzjoni se ssir fiċ-ċentru tan-nofsinhar tal-Mediterran, eżattament fir-rotta li taqqat il-Libja u t-Tunezija mal-Italja u Malta. Skont rapporti, is-6 vapuri tal-gwerra diġà jinsabu f'din iż-żona propju ftit il-barra mill-kosta Libjana. L-operazzjoni Sofija hi maħsuba li tinterċetta d-dgħajjes użati biex l-immigranti jaqsmu l-Mediterran. Fil-fatt il-bastimenti navali se jfittxu u jieħdu f'idejhom id-dgħajjes suspettati li huma użati biex jitraffikaw il-bnedmin. Dan kollu imur lil minn dak li ilha tagħmel l-Unjoni Ewropea fejn għal snin twal l-operazzjoni tagħha kienu ta' salvataġġ u sorveljanza. L-isem Sofija ingħata għal tarbija Somala li twildet wara operazzjoni ta' salvataġġ f'Awwissu li għadda. Il-kwartieri ġenerali għal din l-operazzjoni se jkunu f'Ruma. Eventwalment, hemm il-ħsieb li l-operazzjoni Sofija timxi għal parti kkunsidrata iżjed aggressiva u dan billi tibda topera fi bħra territorjali Libjani. Dan jista' jseħħ biss bl-approvazzjoni ta' riżoluzzjoni imresqa quddiem il-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda.